paċi magħkom ħbib tiegħi, nittama li qed iżommu ruħkom sejf. Xi drabi jiġrilna kemm nitqarqu, kemm niġu ngannati mill-apparenza, ġifieri minn dak li jidher minn barra. U xi drabi niġġudikaw persuna minn fuq kif jidher, minn fuq kif ikun qed iġib ruħu. Dan ġralu wieħed qaddis li jismu San Ġwan Marija Vianney, jew kella kif isibuh il-Kurat ta' Ars, jiġifieri il-kappillan ta' raħal ċkejken ġewwa Franza li jismu Ars. U darba fost l-oħrajn dan il-kappillan mar fil-knisja tiegħu. U fl-aħħar bank ra lil wieħed bidwi gabillot li kien qiegħed mitluf iħares ċas lejn it-tabernaklu u kien qiegħed iħarrek iċaħlaq xuftejn biss. U dan il-kappillan mill-ewwel ġieħ f'moħħu u qal f'qalbu dan żgur xurban qiegħed jistenna hawnhekk sakemm jgħaddilu lill-bejt ħalli mbagħad jmur id-dar x'inkella il-mara ittieħ ċamata u dan mar dritt fuq u qallu Sinjur, qallu jaqgħu mimli l-bejt inti llum u dak dar lejh. U qallu le Sinjur, le Sur Kappillan, qallu jiena qiegħed hawnhekk wara ġurnata xogħol qabel ma mmur id-dar mal-mara u qiegħed nitlob. Dak il-kappillan qallu qiegħed titlob mingħajr ktieb għax dak iż-żmien kienu jitolbu ħafna u anke Malta niftakarhom bil-kodba żgħar tat-talb. U dak qallu kappillan qallu jiena ma nafx naqra u l-kappillan qallu mela kif qed titlob? Qallu sempliċi, qallu jiena inħares lejh u huwa jħares lejja. Jiena inkellmu u huwa ikellimni. Jiena nitpaxxa bih u huwa jitpaxxa bija. Kompla jgħidlu jew illa jekk jiena nitpaxxa bil-mara. Ma għandix nitpaxxa bis-Sinjur tiegħi, bil-Mulej Ġesu tiegħi. U dak il-kappillan baqa' ħalqu miftuħ għax ma stenniex tweġiba daqshekk ta' qdusija. Ara ħbib tiegħi, il-fidi ta' dan ir-raġel li la studja il-filosofija, la teoloġija, lanqas biss kien jaf jikteb ismu, imma minkejja kollox kien jaf jikteb kliem tad-deb fuq il-qalb ta' Alla. Dan ir-raġel wera it-twemmin tiegħu fil-preżenza reali ta' Ġesu, xiġifieri li Ġesu huwa veru ħaj fl-Ewkaristija, li dik l-ostja hija kollha kemm hi Ġesu bil-ġisem, bid-demm, bir-ruħ u bid-divinità u fis-sempliċità tiegħu għamel stqarrija mal-kappillan daqshekk sabiħa ħbib tiegħi. Dan ir-raġel kien jaf li ma kienx qed jitkellem mal-ħajt jew mal-ġebel, imma kien qed jitkellem ma' persuna ħajja u din il-persuna jisimha Ġesu. Dan ir-raġel mingħajr ma kien jaf prob kien qiegħed jgħix il-kelma li sejrin nisimgħu dan il-ħadd. Li Ġesu għalilna jiena hu l-ħobż ħaj li niżel mis-sema, mhux mejjed, imma il-ħobż ħaj li niżel mis-sema biex kull min jiekol dan il-ħobż jgħix għal dejjem. Dak ir-raġel induna li mhux biss b'dak l-ikel li kien jieħu d-dar li bih kien jimantni lill-familja u jikollu minnu, imma kellu bżonn dak l-ikel spiritwali, kellu bżonn l-Ewkaristija. U allura kien ifittex lil Ġesu. Minflok kien imur direttament wara ġurnata xogħol, id-dar kien jidħol fil-Knisja u joqgħod hemmhekk jinnamra mal-Mulej. Imbagħad wara kien imur iva u jingħaqad ma' Martu. Tislib mill-Kunventana tal-Kapuċċini tar-Raba Għawdex. Paċi u ġid. Stay safe, ħbib tiegħi. Saħħit.